L-attivist laburista Neville Gafà għal darb'oħra fetaħ il-kanuni fil-konfront ta' Randolph De Battista. Dan wara li De Battista innifsu fuq l-RTK sostna li hu jinkwita biss jekk ikun hemm faxxisti jew mafjużi li jfaħru x-xogħol tiegħu, botta dirett għal dawk tal-klikka tal-ex mexxej Joseph Muscat u għal Neville Gafà nnifsu. Fuq Facebook Gafà ħareġ jattakka bis-saħħa dak li qal is-CEO tal-Labor u saħansitra spiċċa jgħid li l-istess CEO huwa kodard għaliex ma kellux il-kuraġġ jirrispondi meta mistoqsi jekk kienx qed jirreferi għal Gafà jew għal xi ħadd ieħor fih dan il-klikka ta' Joseph Muscat. Gafà issa jilu għal dawn l-aħħar ġimgħati semma leħnu fuq il-midji soċjali u joħod tabla ħabel fil-konfront ta' tmexxija preżenti, anke saħansitra kontra l-mexxej tal-Labor stess Robert Abela. Neville Gafà tefa' wkoll daw l-ikraħ fuq De Battista meta staqsa mistoqsija dwar il-maratoni tal-Partit Laburista. Bl-istess Gafà jispiċċa jsaqsi lis-CEO tal-Labor jekk jorqodx bil-lejl u jekk għandux kuxjenza nadifa. Dawn il-mistoqsijiet u allegazzjonijiet fil-konfront ta' tmexxija Laburista jkomplu joħorġu dubji serji dwar l-istat li jinsab fih il-Labor, il-partit fil-gvern li preżentament huwa mifni bi problemi interni fl-isfond ta' sfidi kbar li pajjiżna qed iħabbat wiċċu magħhom.